Mijiet ħatfu l-opportunità u żaru l-katakombi ta' San Pawl. Is-sit storiku kien miftuħ għal pubbliku bi prezz ridott. Kienet organizzata attività brabta ma' żmien ir-Rumani, kif spjega l-kuratur tas-siti Feniċi u Rumani David Cardona. Mortem, il-mewt Rumana, ġifieri qed nitkellmu nitħattu dwar aspetti differenti tal-mewt Rumana, reenactors Rumani li huma marbutin ukoll għax fil-verità sibna traċċi ta' soldati Rumani fil-katakombi fl-Oqbra. Fl-arja friska rabtija saru wirjiet statiċi u fl-istess ħin atturi lebsin ta' Rumani edukaw lin-nies. Tkellimna mat-tur minnhom. Affarijiet illi pereżempju il-leġjonarji Rumani tal-ewwel seklu wara Kristu kienu jieklu, pereżempju mill-latta ikel. Min-naħa l-oħra hemm ovvjament aħna leġjonarji l-armatura ta' dawn il-leġjonarji, l-armi li kienu jġorru fuqhom u kif kienu jużawhom. Essaċ aħna bħala reenactors ix-xogħol tagħna huwa illi lill-pubbliku nippruvaw nedukawh. Il-pubbliku kellu l-opportunità iżur katakombi ġodda li ġew skoperti waqt li kienet isir restawr fl-istess sit. Dan sewa iktar minn 3 miljun euro u kien inawgurat f'Ottubru li għadda. Imbena wkoll ċentru tal-viżitaturi ġdid. Tajjeb ħafna li xinfetħet biċċa oħra mill-katakombi, ġifieri mhux ġast tħalt rajt biċċa u bżajra u daqshekk ħriġt. Tista' tara film qabel video qabel u tkun taf x'hemm mhux m'hemmx u kif żviluppa il-post. Ġobna, hija idea tajba ħafna. Kontili ma niġi, ġifieri il-change kienet vera sabiħa, modern ħafna, jilqak ħafna l-post u speċjalment tat-tfal naħseb esperjenza sabiħa wkoll. Staqsejna l-itfal x'laqathom minn dan is-sit storiku u l-attività li kienet għaddejja. Braċċuletta fil-ħġieġ li kienet jilbsu il-ħwejjeġ tar-Rumani.